Prim-Ministru għal xi ħadak tiżomma miegħek ir-Rożenku Tajjar. Rożenku Tajjar diġà ħalset prezz politiku aktar minn sentejn ilu. X'ħalset prezz politiku? Meta kienet segretarja parlamentari u rriżenjat mill-kariga. Jiena niskanta ħafna iżda kif il-Partit Nazzjonalista, esponenti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Partit Nazzjonalista, il-President tal-Parlament Ewropew ironikament ukoll jassoċjaw ruhom ma' min bl-aktar mod miżoġinista u kattiv ikolli ngħid ukoll żamm il-messaġġi fil-possess tiegħu għan numru ta' xhur u mbagħad ħass. Għaliex qed tibqa' żomma miegħek, Prim Ministru. Mbagħad ħass li kellu jippubblikhom pubblikament minkejja divjet ċar ta' pubblikazzjoni mill-qorti u ngħid ukoll li għażel mument partikolari. 24 siegħa u għadek ma tajtx risposta xa tagħmel. Ħalla mument partikolari f'ħajjet Rożenku Tajjar biex jassikura li jinfliġġi l-ikbar ħsara possibbli fuqha. Jiena niskanta iżda li żjed bil-Partit Nazzjonalista li abbraċċja dik l-attitudni. 24 siegħa u għadek ma tleb dazzjoni, Prim Ministru. Rożenku Tajjar għal kontenut ta' dawk l-istess messaġġi diġà ħalset il-prezz politiku, meta diġà ħalset il-prezz politiku, kellimta sentejn ilu, aktar minn sentejn ilu minħabba. Ħallum kellim tamma. Il-kontenut permetti li ħalli wieġeb il-kollega tiegħek jekk jogħġbok kif weġibt lilek. Minħabba l-kontenut ta' dawk il-messaġġi kella terfa l-ogħla prezz politiku bir-riżenja tagħha minn segretarju parlamentari. Rożenku Tajjar diġà ħalset il-prezz għal dak l-aġir, ma nemmix li għandha tħallas il-prezz għat-tieni darba, diġà ħalset għal dak illi sar, però nistaġeb kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista u l-President tal-Parlament Ewropew jassoċjaw ruħhom. Dawn x'jaqsmu Prim Ministru ma tqabbilja tagħmel. Jassoċjaw ruħhom ma' min b'mod miżoġinist, b'mod kattiv, ħass li kellu iżomm dawk il-messaġġi fil-possess tiegħu għal żmien twil. Imbagħad minkejja divjiet ta' pubblikazzjoni min-naħa tal-qorti, stenna biex ikun hemm mument partikolari f'ħajjet Rożenku Tajjar u jespon il-messaġġi pubblikament b'mod illi jirreka l-ikbar ħsara possibbli fuqha. Imma dawn il-messaġġi jikxfu wkoll li kellha relazzjoni close ħafna ma' Jurgen fi żmien meta kienet qed tiddefendih. Dak il-messaġġi juru dak il-messaġġi tant ilhom pubblikament magħrufa illi waslu għad-deċiżjoni li ttieħdet fil-leġislatura li għaddiet għar-riżenja tal-istess Rożenku Tajjar. Li għandha titlaq mill-Parlament jew inkella li għandek tneħħija mill-grupp parlamentari. Rożenku Tajjar diġà ħalset l-ogħla prezz politiku. ċess qalet ukoll li kulħadd titħanżer dak iż-żmien. Xi twieġeb għal dan? Diġà ħalset l-ogħla prezz politiku. Hekk mhux qed kinsaqsik, qalet li kulħadd titħanżer dak iż-żmien taħt l-eks-Prim Ministru Joseph Muscat. Xi twieġeb għal dan? Diġà ħalset l-ogħla prezz politiku. Ġajna skit totali minn ħadd Prim Ministru, għal xiex dal-iskit kollu?